il-Partit Laburista żgur m'għandu bżonn l-ebda tip ta' talimiet dwar kif tiftaħ dawn l-opportunitajiet u tagħmel l-iskola għal kulħadd u tagħti ċans il kulħadd f'ħajtu li jirnexxi. Kwestjoni tal-bill tal-edukazzjoni naħseb li hija puerili fil-verità. Puerili għaliex hija sempliċement manewri u hija prassi li jsir dan. Hija prassi politika li f'manewri pożizzjoni tivvota kontra l-ver. Kwestjoni tal-bill tal-edukazzjoni naħseb li hija puerili fil-verità. Puerili għaliex hija sempliċement manewri u hija prassi li jsir dan. Hija prassi politika li f'manewri pożizzjoni tivvota kontra l-ver. Il-Partit Laburista żgur m'għandu bżonn l-ebda tip ta' talimiet dwar kif tiftaħ dawn l-opportunitajiet. What you see is what you get. Vote Labour, get Labour.